Il-kampanja qawwija li għaddejja f'pajjiżna biex tkun miġġielda l-istigma dwar min ibati minn kundizzjonijiet mentali sfumat fi xejn minn membru tal-Kabinett Laburista qrib ħafna tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan hekk kif kummenta kritika fuq Twitter wassal biex is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri attakka persuni bi problemi ta' saħħa mentali meta suġġerixxa lil min kritika biex jieħu mediċina li jieħdu dawk li jbatu b'dawn il-problemi. Fuq Twitter, il-user Bug M ikkritika l-fatt li x-xandir tal-Istat u l-istazzjon televiżiv tal-Partit Laburista irrapportaw tweġiba mingħajr ma xandru r-rapport oriġinali li wassal għal dik it-tweġiba. Dan wassal biex is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri wieġeb billi qal lil din il-persuna li għandha tieħu l-mediċina Prozac darbtejn kuljum ħalli għaddila. Din il-mediċina tingħata lil min ibati mill-kundizzjoni ta' depressjoni fost l-oħrajn. Il-kumment ta' Silvio Xkembri wassal għal kritika ta' ħafna fosthom tal-membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola li qalet li l-attakk tas-Segretarju Parlamentari u tal-mistħija. Ifakret fil-kampanja li għaddejja fost l-oħrajn anke bir-rappreżentanza ta' Christabel fil-Eurovision bil-kanzunetta Tabu biex tkun miġġielda l-istigma marbuta mal-problemi ta' saħħa mentali. Roberta Metsola appellat lis-Segretarju Parlamentari biex jiskuża ruħu għal kumment li għadda.